Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Madonna tar-Rożarju. Se nofru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa għal familjej Troisi u Denville. Int li tiftaħ darajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Sawa fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Profeta Ġona. F'dak iż-żmien, il-kelma tal-mulej għat-tieni darba waslet lil Ġona u qallu: Qum, mur f'Ninwe il-belt il-kbira u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu il-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona daħal il-belt, beda ġurnata mixix għandu jgħid 40 jum ieħor u Ninwe se tereq. In-nies ta' Ninwe emnu falla, nedew sawma u libsu xkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-Sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa bix-xkora u intasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru u jgħidu f'Ninwe b'digrit tas-Sultan u tal-gbarat tiegħu. L-nies, l-annimali, l-bejjem u lanqas merħliet ħadd m'għandu jduq xejn u la jirgħu u lanqas jixorbu ilma. U jinksew biex kejjer kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux bi sobieħ bidur mill-kollha mixewla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla ra ġabdielhom id-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjaru ngħidu flimkien, jekk taħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min iħlart insejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa, jien u nitolbok bil-ħniena flimkien. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek mill-maħfra biex hekk ikumuk fil-biża' tiegħek flimkien. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ, jistenna Iżrael il-mulej, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra, u li jifdi lill-Iżrael mill-ħtijietom kollha flimkien. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, min jista' jżomm sħiħ, inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u biħarsuha. Alleluja, alleluja, alleluja.
il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien huma mexxejn Ġesu daħal f'raħal u raqiet għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad lesqet u qaltlu mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss. Mela qgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha, Marta, Marta, inti taħseb wis u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar sem li ma jittaħdiliex. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq it-tifkira tal-lum. Bħalissa l-bieraħ bdejna naqraw mill-ktieb tal-profeta Ġona, rakkont sabiħ ħafna, attwali ħafna. Dan Ġona li Alla jibgħatu biex jippriedka fil-belt ta' Niniwe li kienet belt kbira għalilna. Dan Ġona ma tantx obda, anzi Alla jibgħatu f'din in-naħħa u Ġona jmur in-naħħa l-oħra. Imbagħad rajna l-bieraħ tefewħ il-baħar għax il-baħar kien imqalleb ħafna, sabu li huwa l-ħtija ta' dak kollu u beletu l-ħuta u tefetu fuq l-art. U llum qed jgħidilna il-priedka ta' Ġona. Ġona kien mibgħut jippriedka f'belt pagana. Belt pagana, kien ludej biex jippriedka f'belt pagana. Għalhekk ma riċevu. U Ġona kull ma qal dawn il-5 kelmiet. 40 jum ieħor u Niniwe ssir ħerba. Daqshekk. Dik hija l-priedka ta' Ġona. 40 jum ieħor u Niniwe ssir ħerba. Qisu jiġi l-professur jgħidlek isma' kull baqalek xahar ħajja inti. Ara ftit. U ħaġa tal-iskantament. Dawn in-nies aċċettaw il-kelma tal-profeta. Emnu fih. U nedew sawma mis-sultan sal-annimali, kulħadd. Ħaġa tal-iskantament. Laqgħu il-kelma tal-profeta u jikkonvertu. U jgħidilna sentenza interessanti ħafna dan il-ktieb. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqithom il-ħażina. U Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Qisu x'in ikkonverta l-bniedem, ikkonverta wkoll Alla. Kemm sabiħa dejn. Il-Vanġelu tal-lum San Luqa jippreżentalna dak l-episodju ta' Marta u Marija, din Marta li laqgħet lil Ġesu għandha, imma kienet medja fil-faċendej, nifisha maqtuħ, trid tagħmel elf ħaġa, trid issajja, trid taħsel, trid tipprepara. U tgħidlu mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss. Mela qgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Dejn Marta tixbaħ lil dawk in-nies li fid-dar jgħidu tgħidulhom isma' tgħidu xi posta rużarju. M'għandniex ħejn ska m'għandna x'nagħmlu. Fader għandi x'nagħmel, għandi l-familja rid naħsel, rid insajjar, rid naddaf. Ir-risposta ta' Ġesu. Marta, Marta, inti taħseb wis u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Imma waħda hi meħtieġa. Ara ftit. Illum qegħdin niċċelebraw tifkira sabiħa ħafna. Il-festa tal-Madonna tar-Rużarju. Marbuta ma' ġrajja importanti.
meta fl-1565 it-toroq ħabtu għal Malta, nħobb ngħidha dejn kieku Malta dakinhar tilfet fl-assedju l-kbir. Kieku l-wiċċ tal-Ewropa kien jinbidel kompletament. It-toroq ma qetgħux qalbhom u 6 snin wara, 6 snin biss wara, reġgħu attakkaw lill-insara t-toroq f'Lepanto fl-1571. U l-istorja tgħidilna li l-qawwa Torka kienet ħafna kbar mill-qawwa Nisranija. Kellhom ħafna aktar ġwieni tal-gwerra. Imma ħaġa tal-iskantament iqum rieħ u jkisser ix-xwieni, ħafna mix-xwieni tat-toroq. U l-insara jirbħu. U l-Papa dak iż-żmien, il-Papa Pio V, li jimbat aktar tard fil-bini tal-Belt Valletta, il-Papa dakinhar attribwixxa din ir-rebħa, nistgħu ngħidulha mirakoluża, lill-Madonna tar-Rożarju. Dakinhar kienu qegħdin jgħidu r-Rożarju ġewwa Ruma. U l-Papa Pio V qal il-Madonna għenetna. Il-Madonna rebħitna. Anke dakinhar kieku it-toroq rebħu f'Lepanto, il-wiċċ tal-Ewropa kien ikun mibdur, kien jinbidel. Illum aħna mistiedna niftakru fil-qawwa ta' din il-kuruna ta' Rożarju. Kuruna ċkejkna. M'hemmx għalfejn tkun tad-deheb jew tal-fidda. M'hemmx għalfejn tkun prezzjuża. Kuruna sempliċi imma li tista' tgħid ir-Rożarju fejn tkun, tista' tgħid ir-Rożarju kull fejn tkun. Din il-biċċa arma din hija arma qawwija ħafna. Fid-dehriet tagħha l-Madonna Fatima Lourdes dejjem irrikmandat ir-Rożarju. Ejdu ir-Rożarju, ejdu r-Rożarju. Rajna mirakli b'din il-kuruna, mirakli kbar. Ħansemmi 2 biss. Meta San Dominku intbagħat mill-Papa biex jippriedka in-naħa t'isfel ta' Franza, beda jippriedka u beda x-xogħol ma tantx kien juri konverżjonijiet. Imbagħad beda jxerret id-devozzjoni tar-Rożarju. U rebaħ l-ereżiji ta' dawk iż-żminijiet fi Franza. Il-kuruna tar-Rożarju. Fl-1877 wieħed raġel avukat imqabbad fis-sataniżmu fil-Mażonerija bidel ħajtu. Qed ngħid għal Bartolo Longo hawnhekk Napli. Li minn midneb kbir sa kważi qaddejs. Ara ftit. Mis-satanismu, mill-Mażonerija, bdejn l-alma. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tgħid il-kuruna tar-Rożarju hija ħabel li minn hawn fuq l-art naqbdu aħna u minn naħa l-oħra taqbad il-Madonna mis-sema biex terfana. Naħseb li għandna bżonn niskopru dejjem aktar il-qawwa ta' din il-kuruna, ta' din l-alma qawwija. U speċjalment fi żmienna għandna bżonn nieqfu bħalma qal Ġesu lil Marta ieqaf tgħid. Ejdu r-Rożarju fil-familja, l-papijiet, l-isfijiet, is-saċerdoti dejjem itambru din l-istess diska. Ejdu r-Rożarju fil-familja, ħajkolkom il-barka tal-Alla, ħajkolkom il-protezzjoni tal-Madonna. Din hija arma qawwija. U forsi għal żminijietna tant imħabbtejn, tant bħajja maġla. Din il-kuruna tar-Rożarju fija l-mediċina għal ħażen u għal mard kollu ta' żmienna. Min jemmen jara bajnejh.
Il-Knisja ilha 2000 sena ssejjaħ l-isem imbierek ta' Marija Om Ġesu. Aħna nħallsu lejn dik li ġiet magħżula biex tkun strument f'idejn Alla li jista' kollox nitolbu u ngħidu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għall-Knisja, sabiex bħal Marija tkun dejjem lesta biex tisma' l-kelma tiegħek u tagħmilha nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għall-familji, sabiex bħall-ewwel komunità nisranija jibqgħu maqudin flimkien fit-talb ma' Marija Om Ġesu nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal dawk li tilfu kull tama biex b'ħafna serenità jerġgħu jaqbdu mill-ġdejt it-triq tal-ħajja nitolbu. Għalina sabiex aħna u nfittxu li ngħixu stil ta' ħajja dejjem iżjed evanġelika, inħarsu lejn Marija bidu u xbija tal-Knisja nitolbu. Nitolbuk murej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, tina li niskopru dejjem aktar il-qawwa ta' Rużarju u nikbru fl-imħabba tagħna lejn Omna Marija nitolbu. Ismana, nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu bo speċjali għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Ismana, nitolbu għal familji Trojsi u Menville biex tagħtihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħu fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, l-Papa l-jum għalinna biex ix-xahar Ottubru ngħidu Rożarju għal paċi fid-dinja, għal paċi fid-dinja. F'ħafna pajjiżi llum. Għaw il-gwerer, għaw il-persekuzzjoni, għaw il-taħwejt. Donnu l-bniedem ma baqalux paċi f'qalbu u ma jistax jisib paċi mal-oħrajn. U l-Papa qed jirrikmandana ir-Rożarju, diġà qed jagħti effett donnu. Inkomplu nitolbu Rożarju biex il-Madonna tatina il-paċi nitolbu. Ismana? Nitolbu kollha tfal u żgħażagħ tagħna. Nitolbu għall-familji kollha tagħna biex jiskopru dejjem aktar il-qawwa u s-sbuħija ta' Rożarju nitolbu. Nitolbu kollha l-isqof tagħna bħal-isqajiet l-Awstralja biex il-missjoni li jagħmel fost l-emigranti tagħna tħalli kotra ta' frott nitolbu. U Alla inti tajtna fil-Verġni Marija xbija tal-Knisja li titlob. Aħna nimmeditaw il-misteri tal-ħajja, il-mewt u l-qawmien ta' ibnek Ġesu fit-talba ta' Rożarju mqaddes nitolbuk li jkun jistħoq ilna naslu għandek li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox.
Dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jistħoqqulna l-wedit tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. U nfaħruk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċit. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lejna li nieħdu semm mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk għal-familjej Trojsi u Denville. Għad li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum
Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna rina. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna rina. Mulej Ġesu Kristu l-ħaj in-nur tiegħek kifet minnek il-Missija, il-ħidma tal-Ispiritu Santu tgħid dan il-ġisem qudiem qaddis tiegħek. Eħlisna żommna dejjem fid-dillejn mill-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem tal-Kristu ħares.
Ejnu bil-wieqfa u ngħidu flimkien ringrazzjament wara tqalbin, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna f'dan is-sagrament aħna nxandru l-mewt u l-qawmien ta' ibnek. Għatina li nissiebu miegħu fid-batijietu biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u l-glorja u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu flimkien dawk it-tliet avamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju f'ġeħet tliet ijiem li daħmet fil-qabar. Nofru dawn l-avamarijiet skont l-intenzjonijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.